F'analiżi li jagħmel tas-sentenza tal-Qorti tal-Appell fil-kawża li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech fetaħ kontra l-Avukat tal-Istat u pubblikata fil-ġurnal Malta Today, l-Avukat Carlos Buġejja qal li ikun ġust li wieħed jgħid li din is-sentenza sfortunatament ġiet interpretata ħażin fil-biċċa l-kbira fid-diskors pubbliku, kemm dwar jekk l-Avukat tal-Istat għandu xi dmir jew is-seta' li jaġixxi, kif ukoll kontra min jista' tittieħed tali azzjoni. Dan kien messaġġ ċar għall-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech li wara li natat sentenza ta' 80 paġna mill-Qorti tal-Appell mingħajr ma xtarra fid-dettall baqa' ħireġ il-barra mill-bini tal-qorti jgħid li kien rebaħ. Fl-analiżi legali tiegħu Dr. Buġejja qal li minħabba l-kumplessità tal-każ l-implikazzjonijiet legali tas-sentenza ma nftemux b'mod adekwat u l-aspetti ewlenin ġew injorati. Huwa beda l-analiżi tiegħu billi spjega x'kien talab f'din il-kawża l-kap tal-Oppożizzjoni li fl-essenza kienet biex il-qorti tistabbilixxi li l-Avukat tal-Istat kien awtorizzat jieħu azzjoni kontra ċerti individwi fil-kapaċità personali tagħhom. Il-Qorti tal-Appell li konfermat fil-biċċa l-kbira tas-sentenza tal-ewwel qorti li ġaħdet il-każ tal-kap tal-Oppożizzjoni. Il-Qorti tal-Appell bidlet id-deċiżjoni biex tiċċara li l-Avukat tal-Istat għandu b'mod limitat is-seta' iżda mhux l-obbligu li jaġixxi skont l-artiklu 33 tal-Att dwar l-artijiet tal-Gvern kontra min ikun irċieva l-art. Dan ifisser fil-konfront ta' Stewart għax huma kienu irċivew l-art b'konċessjoni temporanja. Wieħed tajjeb ifakkar li din l-azzjoni diġà ħadha l-Gvern bl-assistenza tal-istess avukat tal-Istat fl-arbitraġġ internazzjonali kontra Stewart. Il-Qorti tal-Appell tgħid li mhux biss l-Avukat tal-Istat għandu s-seta' imma wkoll il-membri parlamentari. F'dan ir-rigward l-Avukat Buġejja jirreferi għal messaġġ sottili imma kruċjali tal-Qorti tal-Appell biex il-partijiet b'awtorità simili taħt il-liġi għalhekk il-membri parlamentari jqisu raġunijiet li tal-Avukat tal-Istat u għalhekk appellaw approċċ prudenti f'każijiet bħal dawn. L-Avukat Buġejja għamel referenza għal dak li qalet il-Qorti tal-Appell li l-Avukat tal-Istat m'għandux ikun soġġett tad-direzzjoni u l-kontroll ta' xi persuni u awtorità oħra meta jiddeċiedi dwar azzjoni ta' dan it-tip. F'dan il-kuntest wieħed ifakkar li l-kap tal-Oppożizzjoni wara s-sentenza baqa' ħireġ jeddet personalment lill-Avukat tal-Istat meta mal-medja qal if he doesn't, the PN will hold him personally responsible for betraying the people. Din hija konferma oħra li jew il-kap tal-Oppożizzjoni ma kien fehm xejn mis-sentenza jew fehm u bl-aktar mod disrispettuż għall-Qorti tal-Appell ġie jqum milli qaltlu bl-aktar mod ċar.